Trevor, ir-raġel ta' Claire u l-papa ta' Julia. Sentej ilu, Trevor jimrad bil-marda tal-lukemja u jkollu jitla l-Ingilterra l-kura. Minkejja li l-Trevor għamlulu trapjan tal-mudullum, il-marda kienet aggressiva ħafna u l-kura fuq Trevor ma bdix taħdem. Meta jkunu l-Ingilterra, Trevor jaqaf koma l-4 ijiem u jkun se jitlef ħajtu. Però matul dawk l-4 ijiem tipo il-messaġġ kien li kien impossibbli li Trevor joħroġ mill-koma, tip ta' infection li qabditu kienet gravi ħafna. Trevor jgħidilna kif fil-momenti ta' diffikultà kien assolutament ma stajniex nitolbu u hemmhekk ġietni l-idea fejn kieku jkun tajjeb kieku jkollok application fuq il-mobile li tkun tista' tgħid ir-rużarju magħha jew titlob magħha f'mumenti fejn jkun diffiċli. U minn hemmhekk nibdet l-idea li nagħmel l-application. Qabel marat, Trevor kien jaħdem fit-teknoloġija. L-isptar ħoloq app fuq l-internet bl-isem ta' Pax Christi biex ikun jista' jgħin lil ħadd ieħor jitlob. Lil Trevor jibgħatuh lura Malta u jerġa' jibda t-terapija. Trevor jibqa' pożittiv. Jiena pożittiv għax għandi backup qawwi warajja, sens waħdi ma nista' nagħmel xejn, però għandi mara tal-ġen. F'April li għadda, waqt il-programm Xarabank Bris Puttinu, minkejja li Trevor kien marit, mill-isptar jibgħatilna messaġġ. Xtaqt ħafna nkun magħkom il-lejla biex ninaqgħad ma' eluf ta' Maltin u kien nirringrazzjaw il-Puttinu, però sfortunatament żammewni ftit l-isptar. Trevor miġuħu ma jistax joħroġ mill-isptar. Però xorta waħda jirnexxielu jorganizza party żgħir għal birthday ta' ċkejkna Julia. Happy birthday to you. Happy birthday to Julia. Happy birthday to you. Ġimgħa ilu, Trevor jaqleb għall-ar u lejliet l-aħħar ġurnata tal-maratona ta' Puttinu, Trevor ħallina. Illum nixtieq niddedika din il-ġabra illi konna għamilna f'Xarabank lil familja ta' persuna illi ħallitna ftit sigħat ilu, qed nirreferi għal Trevor. Il-mara tiegħu Claire u t-tifla tiegħu Julia illi kienu mejjuna mill-Community Chest Fund u mill-Puttinu. Imma naċċertakom li jenu ħafna anke f'dan il-programm minkejja tbatija li kien għaddej miegħha Trevor, kienet magħna Claire u kien inkollu qed iċemper u jgħidilna u jikoraġġina biex inkomplu nixbru u jikoraġġixxu n-nies biex nagħtu. L-aħħar tislima lil Trevor. How long will I love you? As long as stars are above you, and longer if I can. How long will I need you? As long as the seasons need to follow their plan. How long will I be with you? As long as the sea is bound. Trevor kien jaf li diħel fil-ħajja ta' dejjem u ħija ruħu. Kienet mixja sħiħa ta' mħabba eżistijaj. Ma kienitx mħabba bil-frilli u romantiċizmu. Kienet mixja ta' mħabba spirata minn mixja ta' fili. How long will I hold you? As long as your father told you. Ftit qabel imut,
Trevor jibgħat ittra lil Father Yes, Hayden. you can. Trevor iħalli ġismu għar-riċerka biex forsi ħadd ieħor ma jbatix bħalu. Rrid li jibqa' jagħti l-ġisem tiegħu sal-aħħar u dan kien ispirat minn ħaġa partikolari li tkellimna dwarha. Illi Ġesu f'dal-Vanġelu li qrajna llum li l-aħħar ta' ħajtu jagħti ġismu għall-oħrajn fl-Ewkaristija mqazza. Julia, fil-video message li tajt id-daddy meta ġejt għandkom id-dar. I love you! Tiftakru bli ma qawwa ħarġet minn qalbek. Kieku taf il-papa kemm semgħu minn qalb li mħabba tiegħek imlik l-qalbu kull darba li konna npoġġu l-mobile ħdejh u nruħ lilek u jisma' dak il-leħen sabiħ tiegħek. Ħabbejtu. As long as stars are above you. Trevor meta daħal fil-ħajja ta' dejjem, il-kamra kienet fid-dlam. Konna ftit nies qrib tiegħu. Claire u Trevor manqin fl-imkien. Baqa' konxju sal-aħħar. Jitkellmu fuq l-imħabba ta' bejniethom b'mod konxju. L-aħħar 10 minuti qalilha ħanibqa' fi skiet. U f'10 minuti daħal fil-ħajja ta' dejjem. Ħbib tiegħi, tgħidux li Trevor tilef il-battalja kontra l-kanser. Trevor rebaħ kuljum l-isfida tal-imħabba u rebaħ l-imħabba fil-ħajja tiegħu. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Trevor, bniedem li ħabb ħafna. Bniedem ta' paċi anka fl-aktar momenti jibsa. Claire, il-mara li tħobb bla ebda kundizzjoni. Nirringrazzjawk mulej għas-sapport li Trevor u l-familja rċivejna tul dawn ix-xhur, mod speċjali mill-Malta Community Chest Fund u Puttinu Cares, żewġ għaqdiet li jaħdmu bla waqfien mal-pazjenti. Nitolbuk mulej, sawwaq fihom il-qawwa tal-Ispiritu Santu u l-enerġija biex ikomplu jaħdmu għal dan l-għan nobli. Nirringrazzjawk mulej għad-donu l-ġmil ta' Trevor f'ħajjitna. Raġel, missier, eben u ħabib għal-bosta. Raġel uniku li b'determinazzjoni kbira mimlija mħabba, fidi kbira fil-mulej u umilta. Is-sielet u rebaħ din il-battalja biex issa qed igawdi l-mħabba eterna. Mulej, nitolbuk minn qalbna biex flimkien ma' Omna Marija tilqgħu fi ħdanek, tħozzu miegħek u tħobbu bħalma kien tant maħbub għaw fostna, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Claire u Trevor, xhieda ta' mħabba vera, tal-imħabba li ma tmut qatt. Inħoss li għandi ħafna mħabba, imdawar b'nies li jħobbuna ħafna.